Wara tant stennija l-kulleġġ San Nikola se jkollu skola sekundarja li fiha mistennija tilqa' ma' 600 student. Il-binja ta' din l-iskola se tieħu post binja abbandonata fit-triq li taqqat ir-Rabat ma' Ħaddingli. F'konferenza tal-aħbarijiet bis-swit is-sit tal-iskola l-ġdida, il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal il-ġenituri ta' studenti fl-inħawi tal-Imġar u Ħattart ma kinux jafu f'liema skola eżattament se jattendu uliedhom. Għaldaqstant din l-iskola se tilqa' fiha dawn l-istudenti meta tibda s-sena skolastika 2016-2017. Il-Ministru Evarist Bartolo qal li din l-iskola se tinbena fuq żewġ solari u se jkollha ma' 28 klassi. L-iskola mistennija jkollha wkoll numru ta' laboratorji tal-bioloġija, fiżika, multi-purpose hall kif ukoll librerija u se tkun aċċessibbli anke għal persuni b'diżabilità. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borg qal li l-proġett fuq din l-iskola se jkun qed jibbenefika parzjalment minn fondi Ewropej. Sabiex nutilizzaw fondi li anke kienu friskju li jintilfu favur faċilitajiet ta' edukazzjoni, sports u anke it-taħriġ meħtieġ li jakkumpanja l-infrastruttura. Saru diversi xogħlijiet matul is-sajf fuq skejjel eżistenti sabiex titjieb l-infrastruttura u bħal każ ta' hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq skola ġdida wkoll. Ħabbar ukoll li fl-aħħar sigħat ġew konklużi negozjati mal-Kummissjoni Ewropea sabiex jingħalqu l-programmi operattivi għal perjodu 2014-2020. Issa nistennew li fil-ġimgħat li ġejjin il-Kummissjoni Ewropea tadotta il-programmi li ġew maqbula magħha ħalli mbagħad jibdew ħerġin is-sejjiet tal-proġetti l-ġodda. Proġetti ġodda li jvarjaw minn trasport, għal saħħa, edukazzjoni, kif ukoll anke taħriġ aktar impjegabilità u nikkombattu l-esklużjoni soċjali. Dawn il-programmi fost l-oħrajn mistennija jkopru investiment edukattiv ta' madwar 82 miljun euro.